qoddim dan il-ħmieċ ir-reżistenza issir obbligatorja. Issir qoddim dan il-ħmieċ ir-reżistenza issir obbligatorja. Andre Kallus mill-Moviment Graffiti kien qed jitkellem f'konferenza tal-aħbarijiet f'nofs Leliq f'Bur Marrat fejn wissa li l-attivisti u l-bdiewa lesti jieħdu azzjoni diretta jekk dawn il-ħniżrijiet mhux se jieqfu. Il-konferenza sejħet hekk kif il-bdiewa ta' dan ir-raħal qed jiffaċċaw theddida fuq lejxin tagħhom għax Infrastructure Malta beħsiebha tgħaddi rombru minn fuqhom u fil-proċess teqret razzett u spira li għandhom il-fuq minn 500 sena. L-attivisti tal-Moviment Graffiti qalu li x-xogħlijiet li qed tinsisti dwarhom Infrastructure Malta qed isiru biex jaġevolaw kuntrattur li għamel bi kważi 8 miljun euro xogħol għall-Infrastructure Malta stess u li issa se jiftaħ supermarket fil-lokalità. Il-bdiewa ta' Bur Marrat ma kienu marfa b'xejn kif spjega ma' Net News Kejn Vella bi dwieża żuħ li jaqla lej xin tiegħu billi jaħdem din l-art. Il-consultation kienet kartelluna fuq il-ħajt bil-marki ta' fejħa jieħdu. Bażikament hija inkwetanti li m'hemmx mod ieħor, għax jiena bniedem naħseb vera pożittiv u dejjem insib mod kif pereżempju kulħadd jieħu li ħaqqu u dan, imma naq konfuż palissa. Filippa Manġon, it-tzija ta' Kejn li għada sal-lum taħdem Leliqi, għaltinna li din l-ispira tħafret bl-idejn mijiet ta' snin ilu. Dan ir-razzett fil-lamiri hemm il-pjanti peress li aħna nirreġistraw ir-raba mill-1500 ara kemm imur lura iktar minn 500 sena qegħdin fis-sena 2021. Ix-xogħol se jkun qed jgħeddet is-sors tal-ilma li jsaqqi Leliq fiż-żona, sors li ilu jnixxi il-mijiet ta' snin. Gerard Lapira bidwi minn ħaddingli li wkoll indirizza lill-midja fakkar li l-Prim Ministru ilu jwiegħed aktar għarfien u kuxjenza ambjentali iżda mill-kliem issa rridu ngħaddu għall-fatti. L-ambjent hija responsabilità tagħna kollha kemm aħna. Irridu nagħmlu l-parti tagħna. Jekk mhux ħanagħmlu kollha l-parti tagħna u niġġieldu għalih. Aħna kollha ħanitilfu, mhux dawn il-bdiewa biss, jew jiena biss ħaddingli, kulħadd. Il-bdiewa dinglina dejjin minn ġlida oħra ma' Infrastructure Malta li hi determinata li tibni triq f'nofs Leliqi mingħajr l-ebda użu speċifiku. Minnaħa tagħha Marjana Kallejja li ġejja minn familja ta' bdiewi qriema li wkoll qed jiffaċċaw theddid fuq lejxin tagħhom, appellat biex ħadd ma jiddejjaq jitkellem għal dak li fl-aħħar mill-aħħar u tal-Maltin u l-Awċin kollha. Wasal iż-żmien li ċ-ċittadini jieqaf jibża fl-aħħar mill-aħħar. U l-importanti. Mala ma niddejqux nawru l-apporċ, ma niddejqux niġuwaw, u ma niddejqux niħdu bidejn daw in-nies u ngħidu lhom isma' aħna nifhmukom. Jidher li l-gvern qed jibqa' għaddej bi-proġetti mingħajr ma jagħti każ il-konsegwenzi li qed ikollhom fuq lajxin tal-bdiewa u fuq l-ambjent.